Il-Gvern nieda l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-adozzjonijiet. Fil-qalba ta' din l-istrateġija li tinkludi 25 miżura hemm it-tnaqqis tal-burokrazija tul il-proċess, it-tisħiħ tal-liġijiet u li jiġu mħarsa l-aħjar interessi tat-tfal. Matthew Vella mill-Awtorità tal-Standards ta' ħarsin soċjali sostna li sabiex waslu għal din l-istrateġija tkellmu mal-persuni kollha konċernati fosthom mat-tfal u l-familji adottivi. Spjega li dan kien proċess importanti ferm għax minnu ħolqu strateġija li tolqot lil kulħadd. Is-Sur Vella spjega li din l-istrateġija hija msejsa fuq 3 pilastri: it-tfal, taħriġ u riformi għat 3 snin li ġejjin u l-integrazzjoni. Sostna li dan il-pjanċar se jiġi implementat tul dawn 3 snin li ġejjin. Din hija strateġija li f'moħħ għandha s-simplifikazzjoni tal-proċess u f'qalba għandha l-aħjar interess tat-tfal. Hawnhekk qed naraw strateġija li fiha 25 miżura li ħajġu implementati fit-3 snin li ġejjin, affarijiet tanġibli li jolqtu b'mod tanġibli fil-ħajja ta' kuljum in-nies li qed jiġu fil-proċess tal-adozzjoni mill-aspett ta' taħriġ sa anke wara s-servizzi ta' post-adoption. Huwa kompla jispjega li din l-istrateġija se tħares ukoll fuq is-sors tal-oriġini ta' tfal adottati. Fisser kif hija xi ħaġa naturali li t-tfal adottati jistaqsu min huma l-ġenituri bioloġiċi tagħhom u għalhekk l-awtorità se tagħti taħriġ lil tim ta' professjonisti li se jwieġbu dawn il-mistoqsijiet ta' tfal. Rridu niftakru nżommu f'moħħna li dan huwa mument emozjonali ħafna, huwa mument sensittiv ħafna li għaddu minnhom dawn it-tfal u hawnhekk irridu naraw li jkollna sistema kif ukoll professjonisti mħarġa bl-aħjar mod biex jiddiljaw fl-aktar mument sensittiv fil-ħajja ta' dawn it-tfal. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon sostna l-adozzjonijiet huwa suġġett jaħraq minħabba d-dinamika tiegħu. Spjega li mhux faċli twettaq strateġiji u liġijiet fuq suġġett daqstant kumpless li jaffettwa l-futur ta' persuna. Madankollu huwa laqa l-impenn ta' dawk kollha involuti fix-xogħol li sar tul dawn l-aħħar xhur sabiex illum tnieda d-dokument uffiċjali. Qal li x-xogħol ta' implementazzjoni se jibda mal-ewwel u llum wara nofsinhar se jingħaqad kumitat ieħor sabiex qabel il-Parlament jgħaddi għal btajjel tas-sajf, mistennija jgħaddu t-tieni u t-tielet qari ta' din il-liġi. Waħda mill-iktar miżuri li forsi hija biex ngħidlek sinifikanti fil-liġi l-ġdida hija kifet il-perjodu ta' perjodu ta' fostering qabel ma jtimur l-adozzjoni qed jitnaqqas bin-nofs. Il-liġi wkoll qed tagħmilha aktar ċara, aktar faċli, aktar trasparenza f'diversi proċessi oħra bl-għan ewlieni jkun dejjem l-aħjar interessi tat-tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.